Merħba, jina Sara. Illum ser naqralkom Il-Bebbuxu Trumbetta, miktub minn Claudia Aloisio u disin minn Matt Stroud. Ippubblikat minn Klabb Kodba Maltin. Mil-bajja għat-torri. Itfani aktar il-bot, sa dak it-torri tem fuq net jekk għandek saħħa. Ordna sem lil ħuħ il-kbir hekk kif reġa' tela bil-wifqa fuq spaltu. Isma' ġbin, inti qed titqal tafx. Nibxu Mark, daru aħmar nar bil-grif li kien għamillu ħuħ iż-żgħir. Mark kien jagħmel minn kollox biex jara lil ħuħ kuntent. Kien iħobbu wisq. Il-melħ tal-baħar ma tantx kien ħanin mal-linji li ħallilu sem b'difrejħ. Iżda lajta fer-riħija ta' ħuħ iż-żgħir u jaqbes fl-ilma kienet nessieħ kollox. F'din il-bajja kienu jqattaw sigħat twal aktar fil-baħar milli fuq ir-ramel. Għax f'dak il-blu, iż-żewġ aħwa kienu jsiru ndaqs. Il-qabża ġmiela fleta li kien hemm bejniethom kien jiblaħħa l-baħar u erħilhom jilagħbu u jiċċaċraw bejniethom. Sem kien iħossu x-xurtjat għax peress li ħuħ kien meqjus ġuvni responsabbli, il-bajja setgħu jgawdwa weħidhom. Mingħajr ommhom tgħasses qisha xi kelb tal-kaċċa biex Sem ma jitbejjitx minn max-xatt. Dak dejjem magħluq allura? Staqsa Sem b'sebgħu ippuntat il fuq hekk kif xiref rasu mill-ilma bil-frenza skura kważi tattilu għajnejh. Dak it-torri daqs nitfa fil-bot minn dejjem anqallu l-kurżità. Rari, imma ġieli rajtu miftuħ, wieġbu ħuħ. Dejjem nitlob li xi darba nara l-bib miftuħ, forsi nidħlu fih. Imma naħseb ħajkolli naqta' qalbi. Gerger Sem. Xi darba Sem, xi darba. Qatalu fil-qasir Mark, fil-waqt li bħas-soltu qabad ifarfar ix-xugamani u jfittex il-krakar. Għax jekk ma jibdix jippakju, ma jibda ħadd. Mark ma kienx ilu wisq li ġab il-liċenzja tal-karozza, iżda diġà kien xeba jduru jaqgħad puħ. Jew biex iwasslu għall-privat, jew biex iġibu sal-baħar. Inkella għal sempliċi dawra li lil Sem kienet tinżillu għasel. Iżda kif rikbu fil-karozza, Mark reġa' ta' daqqatajn lejn it-torri u ntebaħ li kellu l-bib miftuħ. Forsi fetħuh xi ħaddiema. Ħaseb għandux jagħmel ta' birruħu li ma ra xejn biex ifittxu jitilqu lem, ma qalbu ma tatux. Erġi' nżel Sem, ara x'paċenzja nieħu bik. Ħares ftit lejn it-torri. Għandek aptit nitilgħu saħdejh? Ara, miftuħ issa! Għajnejn sew, Sem dew jibru bil-ferħ. Fradda ta' salib tar il-barra mill-karozza. Ibsa dit-tela? Gem Sem jileċ u jixxotta l-araq minn ma wiċċu bil-flok. Irsisti, għax jekk jilqu jlestu dawk li ġew jagħmlu ma jdumux wis ma terġa' tara l-bib magħluq u issieħħuh. Hekk imisshom lanqas ħaq dil-kedda kollha kieku. Il-menta Sem. F'nofs il-passaġġ li qabdu tilgħin minnu, Sem li maħġiebja. Mejjed biex naqbes nifriska ftit ġol ilma? Ara x'tagħmel jaq, qallu Mark, min jaf xi ħmiġ fih dak l-ilma. Qatlitni dix-xemx, mhux soltu tiegħi indum daqshekk barra mill-ilma. Ejja, l-aħħar skoss, qawwilu qalbu Mark. U baqgħu tilgħin sakemm b'imbuttatura ċkejkna mingħand Mark, Sem sapruħu quddiem il-bib miftuħ tat-torri. Għall-irwieħ, fl-aħħar irnexxielna feraħ Sem. Fuq ġewwa kien jidher mudlam. Il-kurżità ta' Sem ġibditu bħal kalamita għal ġot-torri. Iżda malli daħal, xblum il-bib. Intom kieku tidħlu fit-torri mudlam? X'taħsbu li ser jiġrilhom Mark u Sem? Saħħa!